parrokjali tal-Madonna tad-Duluri tal-Patrijiet Franġiskani Minuri u Konventwali f'San Pawl il-Baħar. Minkejja li din il-lokalità dejjem tqiset bħala post ta' vileġġatura, sal-bidu tas-seklu 18 tant kibret li s-santwarju ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ ma setax ilaħħaq iktar mal-ħtiġijiet tan-nies tal-post. Għalhekk il-Markiża Anna Buġejja b'tifkira tas-sena mqazza tal-1900 bniet knisja dedikata lil Marija Dolorata u tagħta lil Patrijiet Franġiskani Konventwali. Il-Knisja ta' San Pawl il-Baħar saret parroċċa fl-1905. Fis-snin 60 u 70 saret l-estensjoni fil-ġnub u l-Presbiterju għal kif nafu għallum. Dan l-aħħar din il-Knisja bdiet tilqa' lill-komunità Indjana tar-Riz Latin u fil-Kappella tal-Karmnu li hija wkoll parti mill-parroċċa ta' San Pawl il-Baħar jiltaqgħu wkoll is-Serbi Ortodossi. Il-Quddisa tal-lum se titmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw il-Kappillan Patri Joseph Mamo flimkien ma' diversi saċerdoti oħra. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellmilkom eżis membri tal-parroċċa ta' Marija Dolorata ġew San Pawl il-Baħar, hija l-parroċċa adottiva tiegħi fis-sajf. U propju huwa jum sajfi dak li l-qana llum jum il-mulej, darba Domenico Savio li San Juan Bosco Għallu Don Bosco, għallu x'penitenza nista' nagħmel biex insir qaddis malajr. Għallu ibni taf x'tagħmel meta jkun il-bart ħu paċenzja u meta tkun isħana ħu paċenzja wkoll. Illum għandna ċans insiru qaddisin malajr. Skont kemm nieħdu paċenzja. Ejju fil-bidu ta' din il-quddisa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Il-ħnina talla tamlinna kuraġġ u tatina l-paċi. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet
u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natulġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal btagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int trid turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba bekk tajnhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqarli u nisrani ibiegħat minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. F'dak iż-żmien Amazija, qassis ta' Betel, qal lil Amos: Mur bniedem veġenti, itlaq lejn l-art ta' Ġuda u ħobżok kulu hemm u ħabbar hemm. U tkomplix iżjed tħabbar ġo Betel, għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-tempju tas-Saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Amasija: Jien minix profeta, lanqas bin profeta, jien biss raj u nisbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabadni minn wara l-merħla u l-mulej qalli: Mur, ħabbar lill-poplu tiegħi Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina flimkien. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej Isliem Xandar. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna flimkien. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu u l-ġustizzja u s-slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art timbed u l-ġustizzja mis-sema tixref flimkien. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ukoll jagħti il-ġid tiegħu u artna tagħti il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu flimkien. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u salvazzjoni tiegħek għatina. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Imbirek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Kristu Ġesu. Għalhekk oġbu l-rieda tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa bid-demm tiegħu, il-maħfra tad-dnubiet skont il-għana tal-grazzja tiegħu.
bija fawwarna fil-erf u laqa l-kollu. U għarrafna il-misteru tar-rieda tiegħu, il-pjan li oġbu jfassal fih minn qabel. U kellu iseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu. Kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-art. Fih aħna wkoll magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan imfassal minn qabel, minn min imexxi kollox, skont il-fema tar-rieda tiegħu. Aħna li minn qabel konna nittamaw fi Kristu u fih intom ukoll smajtu l-kelma tal-verità, l-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħkom u emmintu fija. Kontu siġillati bl-Ispirtu Santu li kien imwiet li hu r-ran tal-wirt tagħna sakemm għadna nistennew il-fidwa sħiħa tal-poplu li Alla kiseb għalih għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu idawwa l-għajnejn ta' qalbna biex narfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ it-tnax u beda jibgħathom tnejn. Fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispiriti ħżiena u bissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qriq u ma jxiddux żewġ ilbiesi. Qalilhom, fejn tidħlu f'xi dar, ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk, u jekk xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mill-Għajxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu tal-lum il-kapitlu 6 ta' San Mark ninnotaw li Ġesu jiddeċiedi li l-missjoni tiegħu
jafda l-12 lid-dixxipli tiegħu u jibgħathom 2-2. Ħafna qaddisin jieqfu fuq din l-espressjoni ma bethomx weħida jew weħidhom imma 2-2, jibgħathom 2-2. Donnu x-xhieda li rridu nagħtu hija qabel xejn ix-xhieda tal-kapaċità li naħdmu flimkien. Kultant il-ħajja ġanna ngħidu isma' aħjar nagħmilha waħdi di għax nagħmilha malajr, nagħmilha aħjar, imma biex tiftiem ma' ħadd ieħor biex issir indumu iżjed taqla f'wiedek kultant. L-għażla ta' Ġesu mhijiex għażla rħisa. Qed jallimna li fil-missjoni li jafdanna qabel xejn ibda minna s-saċerdoti l-aħwa u l-isfijiet iridu nitalmu naħdmu f'tim, imqar tim ċkejken ta' 2, wara kollox l-ewwel tim li għażel kienu ta' 12. Kellu wkoll tlieta minn dawn li kienu iżjed intimi miegħu li raw it-trasfigurazzjoni, raw ukoll fl-agonija tal-ort tal-Ġetsemani, rawh ifejja li t-tifla ta' Ġajru kif smajna uħud ftit ta' ħdut ilu. U x'parir jagħti Ġesu dan it-tieni punt, x'parir jagħti Ġesu lid-dixxipli tiegħu b'mod konkret ħafna. L-ewwel nett li ma jafdawx la fil-kapaċitajiet tagħhom għalkemm huma importanti u lanqas fil-kapaċitajiet materjali tagħhom. Iridu jibdew il-vjaġġ, għandhom seta kbira fuq l-ispirti ħżiena u s-seta mhix ġejja minnhom imma minn ġejja mill-mulej li qed jibgħathom fid-dinja. U allura jinsisti li m'għandhomx jippreokkupaw ruhom bl-affarijiet tad-dinja għalkemm huma utli, imma għal kull jum biżżejjed it-taħbit tiegħu iridu jitalmu jafdaw fih. Din ukoll lezzjoni li diffiċli nitalmu aħna ħafna drabi anke meta nippjanaw għall-Knisja għax-xogħol pastorali nagħmlu ħafna pjanijiet, il-Papa kultant iwissina fuq di u ninsew qabel xejn nieqfu nitolbu biex il-mulej ikun is-sit ta' kull ma nagħmlu u tajjeb nistaqsu lilna nfusna dak kollu li nagħmlu għal min qegħdin nagħmluh għax minn bowtim minn Alla jew biex nidher jew biex inkun sabiħ. Ta' min nistaqsu lilna nfusna din l-aħwa. Ġesu jkoll iwissi lid-dixxipli tiegħu li mhux kulħadd se jilqahom. Se jkun hemm min se jilqahom u se jkun hemm min ma jilqahomx. Din hija lezzjoni wkoll li tajjeb niftakru għal-aħwa. Aħna nagħtu x-xhieda tagħna, inħabbru l-kelma tagħna, imma Ġesu stess ippreparana għal mument ta' rifjut. Jekk xi post ma jilqakomx, ma jisemgħukomx, itilqu. Farfru it-trapp minn taħt saqajkom. U din għamilna ħafna kuraġġ l-aħwa. Kultant nilmentaw li mhux ħadd isegwi l-Kristu. Storja antika di minn żmien Kristu stess. Ejjew biss niftakru x'sar u x'ġara fil-ġimgħa l-kbira. Ir-risposta tal-mulej ma tkun dejjem risposta ta' mħabba, risposta li tagħti l-paċi. U għalhekk il-messaġġ li jafda lid-dixxipli tiegħu u lilna hija messaġġ ta' seta' fuq il-ħażen u ta' ndiema. Tajdu li ma' din l-indiema x'inhi. Ejjew nisemgħu lil missierna San Pawl. Għażilna fih sabin qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba.
Is-sejħa l-indiema m'għandix tagħmlek qalbek sewda, ġejja l-penitenza, ġejja d-batija. Aħseb li hija sejħa għall-imħabba, għax il-mulej meta jistiednek tindem hija qed joħorġok mill-egoizmu, mill-vizzju, minn dak kollu li jkissrek, minn dak kollu li minn għalik se jagħmlek ferħan u jagħmlek iżjed qalbek sewda, qed joħorġok mill-iskjavitu. U jpoġġik bil-grazzja tiegħu, bil-ħnina tiegħu fil-post tal-vera libertà, tal-imħabba vera, tal-altruizmu, tal-ġenerosità. Kemm sabiħa l-indiema meta nifmu li hija li nibdel il-mod kif nara d-dinja u l-oħrajn u noħroġ minn post ta' dlam għal post ta' dawl. Keċċew bosta xjaten, ix-xitan huwa l-giddieb, il-qattil, dak li ġib il-firda. In-nisrani jissieħeb ma' Ġesu li ġib l-għaqda u wasit il-ħajja u l-verità bil-maqlub, kollox bil-maqlub. Ejjew nażlu lil Ġesu l-aħwa. U nifmu li bil-qawwa li tagħna kapaċi nirbħu dak kollu li fina jgħajjat firda, vendetta, ejra, mibeda, pika, dak kollu li jgħajjat negatività. Għax din li għandiema, din hija l-ħelsien ukoll mill-qawwa tax-xitan fuqna. U l-aħħar kelma hija li ninnutaw li Ġesu jafda il-qawwa tiegħu lid-dixxipli u jagħtihom ukoll jużaw sinjali ta' din il-qawwa. Dilku ħafna morda biż-żejt u fejqihom. Xi ħaġa li anke l-Apostlu Ġakbu isemmi fl-ittra tiegħu. Hija l-bidu ta' dan is-sagrament tad-dilka tal-morda li huwa għażiż ħafna. Nixtieq ngħid kelma u nieqaf biha llum. Ejjew napprezzaw is-sagrament tad-dilka tal-morda. Meta is-saċerdot joffrilek id-dilka tal-morda, tgħidlux le, ikun hemm min jgħidlu isma' Fadre l-ommi tagħmillix il-griż ma tax dak tfisser li se tmut. Aħna l-kol se mmutu l-aħwa. Imma maħniex maġlin, nispera li bħal intomx maġlin. Imma jekk ikollna din id-dilka li tagħtina l-qawwa u għandha wkoll is-seta li taħfer id-dnubiet għalhekk id-dilka jagħmilha biss is-saċerdot għax id-dilka tal-morda, is-sagrament tal-griżma tal-morda, jaħfer id-dnubiet. Jagħti l-qawwa fuq il-mart, mod speċjali il-mart spiritwali. Meta jkollna xi ħadd tażis li jidħol l-isptar, lil tal-ward jew il-pazjent jew il-qraba tiegħu għajdulhom il-mama, il-papa, ħija, anki inti stess tkun l-isptar, jiena nixtieq is-servizz tas-saċerdot. Għax da żmien iridu nażlu aħna importanti di li ngħiduha lil xulxin meta tidħol l-isptar, inti trid tgħid, inti trid titlob is-servizz tas-saċerdoti bravi tagħna nsellmilhom minn hawn. Fl-isptarijiet kollha tagħna għandna saċerdoti dioċeżani u reliġjużi. Tnejn mill-aħwa Franġiskani jieħdu ssib il-morda tagħna anke fl-isptarijiet Londra. Qegħdin għas-servizz tal-komunità, imma rridu nitolbu aħna s-servizz tagħhom is-saċerdoti. U meta is-saċerdot jgħidlek ħanamlula id-dilka tal-morda lill-mama, tgħidx ara ħatmuthom, se tmut żgur l-aħwa sewwa, maħniex għal dejjem, m'hemmx għalfejn jaqbadna l-paniku, għaliex meta s-sagrament niċċelebrawh f'Sessina iħalli frod kbir. Ara kemm hu kbir dan is-sagrament l-aħwa. Jaħfillek id-dnubiet mingħajr bżonn li tistqarrhom. Ovvjament imbagħad nawguralek li tfiq u mbagħad titmur tgħidhom tqerre. Imma jekk imbagħad tiġi f'mument fejn ma tistax iżjed inti bid-dilka tal-morda dnubietek kollha maħfura. Ara kemm hu kbir u qawwi dan is-sagrament. Li ringrazzjaw il-mulej
li permezz tas-sagramenti ta' daw is-sinjali huwa sit il-ħajja u rebbieħ fuq il-mewt. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Waħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-Missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl ta' din il-kelma illum l-ewwel nett nitolbu għalina il-kol kemm aħna biex nitalmu naħdmu flimkien. Il-mulej qed jibatna tnejn mhux weħidna biex inkunu xhieda u nħabbru l-kelma tiegħu. Nitolbuk biex qatt ma nafdaw la fil-flus, la fil-affarijiet materjali, imma f'kull kelma li ngħidu, f'kull ħaġa li nagħmlu, nafdaw dejjem fih u fil-ħnina tiegħu. Nitolbu għall-morda kollha tagħna biex bis-sagrament tad-dilka tal-morda ikollhom il-maħfra, il-qawwa u l-faraġ u s-sliem. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u bl-interċessjoni ta' Sitna Marija Dolorata, Reġina tal-Martri, tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Sacrificio,
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. ħares mulejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel lil poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. L-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna hawn preżenti Charles u mal-isfijiet kollha u mal-membri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħallhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mazza u mal-La Marja
mal-arostaħa San Giuseppe, mal-apostli u l-addisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk bi Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ibent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru lil minnu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġism. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejq.
Nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. K'eċċellenza, hekk nirringrazzjawk li ġejt u mexxejdin għall-Qudiesa f'dan il-jum tal-ħadd, nirringrazzjawk. Nawgurawlek ukoll feluq 38 sena tal-ordinazzjoni saċerdotali tiegħek. Nirringrazzjawk ukoll li f'dawn ix-xhur hekk tgħaddihom magħna f'San Pawl il-Baħar, hekk Alla jkollok ċans ukoll tmur daqsxejn sal-baħar, jagħmel tajjeb. Fisem din il-parroċċa, fisem il-komunità tal-Patrijiet, fisem ukoll il-parroċċani kollha, l-aqdiet kollha li hawn rappreżentanza tagħhom, nirringrazzjawk tal-ħidma tiegħek fl-Arċidjoċesi tagħna. Grazzi ħafna. Meta jgħidlek xi kelma l-kappillant it-tob bdieħ, allura jiena se nobdieħ. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nasluħet minn din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali tal-Madonna tad-Duluri f'San Pawl il-Baħar. Nhar is-Sibt li ġej, 20 ta' Lulju, se niċċelebraw il-50 anniversarju mill-ordinazzjoni ta' 38 saċerdot fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fid-9 ta' filgħodu. Kulħadd mistieden jattendi, kif ukoll li nżommu l dawn is-saċerdoti fit-talb tagħna. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malti tkompli ħidmieta bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.